Il-ħamis ta' 13 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 9, versi minn 1 sa 8. U tela f'dajsa, qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu. U ħadulu qudiemu wieħed mifluġ, mixħud fuq frix. Kif ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Għamel il-qalb, ibni, nubietek maħfura. Xi ħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom infushom: dan qiegħed jidej. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu u qalilhom: Imma għaliex qegħdin taħsbu ħażin f'qalbkom? Għax x'inhu l-eħfef? Tgħid nubietek maħfura? Jew tgħid qumu imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu seta jaħfer id-nubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: aqbad il-frix u mur lejn darek. Dak qam u telaq lejn daru. In-nies meta raw dan beżgħu u qabdu jfaħru lill-Alla li ta' seta bħal din il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Xi paralizza il-moħħ u l-qalb u jibblokka l-qawwa ta' Alla li tfejjaqna. Id-dnub u nuqqas ta' maħfra bla dubju. Id-dnub jipparalizzana aktar milli tista' tagħmel dan kur marda fiżika li nistgħu nimirdu biha. Id-dnub u l-ħidma tas-saltna tad-dlam u jżommna marbuta u l-sira tiegħu għall-eternità. Hemm biss soluzzjoni waħda u din hi il-fejqan u l-qawwa ta' Ġesu li jnaddafna permezz tal-maħfra tiegħu. Il-mod kif Ġesu kien jitratta lil midinbin kien jiskomoda lill-għalliema reliġjużi ta' żmien Ġesu. Meta mifluġ inġieb għand Ġesu minħabba l-fidi li kellhom f'Ġesu il-ħbieb tiegħu, Ġesu għamel xi ħaġa li ħadd ma kien qed jobsora. U l-ewwel ħafer it-nubiet ta' dan ir-raġel. Il-kittieba qisu din bħala dawwa għax huma fehmu li Alla biss kellu l-awtorità li jaħfer id-nubiet u jħoll raġel jew mara mit-toqol tal-ħtija. Ġesu ħaddem għalih awtorità li Alla biss seta' jeżerċita. Ġesu mhux biss ta' prova li l-awtorità tiegħu kienet ġejja minn Alla. Huwa wera wkoll il-qawwa kbira tal-ħniena u l-imħabba tal-Alla lis-salva billi fejjaq lill-mifluġ f'ġismu. Ir-raġel kien ipparalizzat mhux biss fiżikament, imma wkoll spiritwalment. Ġesu ħelsu mit-toqol tal-ħtija u saħħu f'ġismu wkoll. Il-mulej dejjem lest biex ifejjaqna f'moħħna, f'ġisimna u f'ruħna. Il-grazzja tiegħu teħlisna mill-qawwa tad-dnub u mill-jasar tax-xewqat, tal-passjonijiet u l-vizzijiet ħżiena. X'qed tħalli li jżommok milli tilqa' l-qawwa ta' Ġesu li jrid ifejqek? Għamel mulej li l-qawwa tal-fejqan tiegħek tmiss kull rokna fil-ħajja tiegħi. Ħsibijieti l-aktar moħbija, ix-xewqat,
l-attitudnijiet u l-memorji kollha tiegħi. Aħfir li nuqqasijieti u ibdilni bil-qawwa tal-Ispiritu Santu permezz tas-saċerdoti fis-sagrament tal-qrar. Ħalli nimxi b'kunfidenza fit-triq tal-verità u s-sewwa tiegħek. Amen.